Għarrokna li jmiss, stidinna lill-kittieba Jacqueline Mizzi, magħrufa għal diversi romanzi, fosthom esperjenza unika u noti blu. Mizzi laqet l-istedina tagħna u qasmet magħna xi riflessjonijiet dwar il-kitba kreattiva. L-ewwel żewġ romanzi, l-ewwel wieħed li ktibt kien Esperjenza Unika Love. U sena wara ħareġ Esperjenza Unika Sabrina li jkompli miegħu fejn naraw l-ġġara mill-karattri sena wara. Din is-sena ħareġ Noti Blu. Il-kodba kollha jitrattaw temi realistiċi ta' adolescenzjali fejn il-protagonisti huma kollha adolescenti. U fil-kodba nesplora il-temi differenti bħal ngħidu aħna sitwazzjonijiet familjari differenti. Iżda wkoll l-esperjenza ta' kull wieħed u waħda mill-protagonisti tiegħi fejn għandek żgħażagħ b'esperjenzi differenti, bagaljet esperjenzi personali li jvarjaw minn xulxin, iżda hemm xi ħaġa komuni bejniethom, l-emozzjonijiet turbulenti li kull wieħed u waħda minnha għadda fl-adolescenza. Il-Malti ovvjament hija l-lingwa li bih ktibt ir-romanzi, allura ovvjament fejn tidħol l-proċess tal-kitba, ċerta editjar, ċerta teknika, inħoss li jeni ħafna. Biss però l-esperjenza tal-PSD għenet minn aspett differenti, mill-aspett psikoloġiku li jitrattaw it-temi fir-romanz. Ngħidu aħna il-fatt li jiena naħdem mal-adolescenti u ħafna minnhom jaqsmu anke miegħi esperjenzi li jkunu għaddejjin minnhom. Ovvjament fl-istejjer kulħadd huwa vintat il-karattri huma fittizji imma bbażati fuq realtà vera. U l-fatt li jiena kontinwament nagħllem u naħdem mal-adolescenti nibqa' ġġornata mar-realtà tagħhom u anke tal-lingwaġġ li huma jużaw għaliex jekk inti tikteb għal ġeneru u għal ġenerazzjoni partikolari, il-kitba tirrifletti dan ukoll. Minkejja li ovvjament l-istorja tiġi miktuba fuq il-kompjuter u ttajpjata, jiena persuna li l-karta u l-pinna inħobbhom wisq għax inħoss li għandi xi ħaġa tanġibli, ġifieri anke speċjalment meta nkun qed nippjana dejjem inkun qiegħda nikteb fuq karti, ġieli kolli ċerta pjanijiet fuq il-kompjuter jew anke kapitli xorta nipprintihom u nerġa' ndurhom f'idejja biex neditja. Il-proċess huwa wieħed li mhux li tibda u tispiċċa, imma xi drabi tibda terġa' tmur lura x'all-passi, terġa' tibda kapitlu mill-bidu, huwa proċess intriganti u eċċitanti u sodisfaċenti wkoll, għaliex minkejja li jkolli l-qafas u idea ta' fejn ovvjament ħatwassalni l-istorja, xi drabi jienu nikteb il-kapitli jispirawni b'idea ġodda u nerġa' nbiddel ċerta pjanijiet. Ġifieri jiena u nikteb kultant kważi nħossni qisni qarrejja li qed nara x'qed jiġri għall-ewwel darba. It-tlieta, 15 Ottubru 2019. Kienu mdawrin fuq mejda fil-kantin. Il-kol jikkonċentraw fuq l-ikel li kienu qed jibbilgħu qabel ma ddoq il-qampjena tal-brejk il-qasir. Il-laħwa Kejn x'intina jaqmen, qal Andy, ara l-ieħor, jinten l-ikel tiegħi jew. Wieġeb Kejn hekk kif tefa' marfa ross soħra ġo ħalqu mingħajr wisq każ tal-kumment ta' Andy. Ir-riħa tal-bżar aħdar qawwija wisq jaq. U r-riħa tiegħu vera nxomma tinten. Kompla jinġibet lura u jqarras wiċċu Andy. Kemm għandek żiesed ngħid, wieġbu Kejn. M'intix qed tippretendi li nqumu nitlaq minn ħdejkux. Fuq kollox intom ġejtu bil-qeda ħdejna ta' sew hekk ma jogħġbokx, dabbar rasek minn fejn ġejt. Poġġejna għax daw l-imwejjel twal u biex issib post weda u ġew, mhux għax rid noqgħod ħdejk. Ejja mmorru sa barra fil-każ Andy, hemm naqra xemx, daħlet f'nofs il-ġuventur sera. Jara l-oħra, ħassib skuża biex tmur tinnamra. Daħak Kejn hekk kif emes il-sieħbu li min-naħa tiegħu ċarra tħall u wera l-ingredjenti mafġa li kien fih il-bezzum li kienet jiekol. Kemm għandek diskors vojt Kejn? Qal Andy aħmar nar hekk kif qam u mexa l barra.
Ġulja li kienet bil-qeda ħdejżek ma tnifsitx u komplet tiekol it-tuffiħa hekk kif minn taħt il-għajn rat lil Sara tqum minn posta. Ġejja magħna Ġu? Staqsieta. Le, ħanoqgħod fil-każ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.